Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 35 każ ġdid ta' coronavirus. Dan fil-waqt li ġie spjegat li d-9 każi mħabbra s-sibt kienu ta' familjari ta' każi pożittivi. Każ kien kuntatt dirett ma' persuna pożittiva, 3 każi minn fuq il-post tax-xogħol u każ mill-klaster ta' Paċeville. Din l-informazzjoni ħarġet mill-Ministeru tas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook fejn ingħad ukoll li bi 33 persuna li fiequ fl-aħħar sigħat it-total ta' każi mill-bidu ta' din il-pandemija huwa ta' 1723. L-akbar żieda ta' każi seħħet mill-ewwel ta' Lulju hekk kif minn dakinhar l-hawn kienu 1052 il-persuni li rriżultaw pożittiv. Mill-każi kollha fiequ 978 bil-każi attivi bħalissa huma 729. Sfortunatament din il-pandemija ħallit 10 vittmi. Net News qed jibqa' jagħti stampa sħiħa tas-sitwazzjoni preżenti inkluż l-immigranti irregolari. Dan wara li l-Prim Ministru qal li fl-istatistika uffiċjali mhux se jibqgħu jingħaddu l-każi li jirriżultaw fost l-immigranti. Min-naħa l-oħra l-Ministeru ma taleb da informazzjoni ġdida dwar 17 il-każ ieħor li rriżulta s-sibt u għalhekk kollox jindika li dawn huma każi sporadiċi. Il-każi ġodda tal-COVID-19 għadhom qed ikunu ċċensurati mill-midja laburista. Din it-tieni mewġa tal-pandemija qed tpoġġi pressjoni akbar fuq l-awtoritajiet, speċjalment issa li ninsabu eqreb lejn il-ftuħ tal-iskejjel u r-ritorn ta' tfal fil-klassijiet. Fit-tmiem il-ġimgħa, it-tabiba Natasha Tsopardi Muscat li hi waħda mid-diretturi tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa fl-Ewropa wissiet dwar l-importanza li jitrażnu n-numru tal-COVID qabel jinfetħu l-iskejjel. Tiġi biex tiftaħ l-iskejjel ikun hemm ċertu staggering u anki inti jkollok it-trasmissjoni fil-komunità li tkun taħt kontroll. Jekk inti tipprova tiftaħ l-iskejjel f'sitwazzjoni meta inti trasmissjoni fil-komunità tkun qawwija, huwa riskjuż ħafna. Inti trid tistenna dak il-waqt illi trasmissjoni fil-komunità kemm jista' jkun tkun taħt kontroll u tibda pjan bil-għaqal bil-mod. Esperti mediċi qed jgħidu li bħalissa l-R-factor f'pajjiżna qabeż sew 2.5. Dan ifisser li persuna infettata qed tgħaddi l-virus lil medja ta' aktar minn 2 persuni.